Il-Papa Ġwanni 23 u l-Papa Ġwanni Pawlu II kienu kanonizzati. Jum storiku għall-Knisja Kattolika kif jum wieħed żewġ papiet kienu ddikjarati għad-disin. Il-qudiesa kienet ikkonċelebrata mill-Papa Franġisku mill-predeċessur tiegħu il-Papa Benedittu 16. F'din iċ-ċelebrazzjoni ħadu semma l-150 kardinal flimkien ma' 1000 isqof u 6000 qassis. Waqt iċ-ċerimonja tresqu fuq l-artal żewġ relikwi, kontenitur bid-demm tal-Papa Ġwanni 23 u biċċa mill-ġilda tal-Papa Ġwanni Pawlu II. Ħafna nies kienu ilhom minn matul il-lejn tas-Sibt viċin Pjazza San Pietru biex xewqa li jkunu minn tal-ewwel meta l-istess pjazza tinfetaħ għal pubbliku. Dawk preżenti fi Pjazza San Pietru li kienu jlaħqu l-miljun kellhom messaġġi ta' ringrazzjament liż-żewġ papiet. Preżenti wkoll għad kbir ta' mexxejja minn pajjiżi differenti. Malta kienet rappreżentata mill-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti Dr. Angelo Farrugia, mart il-Prim Ministru Michel Muscat u l-Viċi Kap tal-Oppożizzjoni Beppe Fenekadami. Il-Papa Ġwanni 23 mexxa l-Knisja Kattolika bejn is-sena 1958 u l-1963. Ġwanni 23 kien jismu Angelo Giuseppe Roncalli u kien mill-Lombardija. Il-Papa Ġwanni Pawlu II dan Papa mill-1978 sakemm miet fl-2005 u għat-tieni l-aktar Papa li dam fit-tmexxija tal-Knisja Kattolika. Ismu propju huwa Karol Wojtyła u kien mill-Polonja.